Dan il-Gvern huwa kommess li jkompli jindirizza dak li hu fundamentali għal futur ta' pajjiżna. Dan saħaq d-Deputat Prim Ministru Louis Grech il-ħadd filgħodu fic-ċentru Laburista tal-Marsa waqt li ddeskriva lill-Gvern bħala wieħed kredibbli illi jżomm kelmtu maċ-ċittadini. Huwa rrefera l-aħħar rapport ta' Moody's li jikkonferma l-andament pożittiv tal-ekonomija tagħna fejn biddel il-previżjoni minn waħda negattiva għal waħda stabbli. Dan filwaqt li l-istess Moody's irrimarkat li d-dejn tal-pajjiż mistenni jibda jistabbilizza ruħu matul is-sena d-dieħla. Dawn huma kollha sinjali ta' kuraġġ li juru li l-andament ekonomiku ta' pajjiżna qiegħed fid-direzzjoni tajba, sostna d-Deputat Prim Ministru. Louis Grech irrefera l-ftehim li sar mac-Cina bħal eżempju ċar tax-xogħol li qed jaħdem fuqu dan il-Gvern favur l-enerġija u rrefera l fatt li permezz ta' dawn il-miżuri id-deficit ser jinzamm taħt kontroll. Saħaq li bil-pjan tal-enerġija il-Gvern jala il-Power Station tal-Marsa sabiex jirriġenera s-sit u titjieb il-kwalità tal-arja fil-madwar. Louis Grech saħaq kif għandna nagħmlu kuraġġ bil-kisbiet ta' dan il-Gvern u ma nħallux li l-Oppożizzjoni tattakka dan ix-xogħol u tilab l-imħuħ tal-poplu sabiex toħloq id-dubji. Stqar kif l-Oppożizzjoni fallit test ieħor ta' kredibilità. Dan wara li l-Gvern kien preparat sabiex jippreżenta l-kisbiet li saru fi żjarat lejn pajjiżi differenti, filwaqt li l-Oppożizzjoni kienet iffukata biex toħloq paniku issabbat saqajja u titlaq il-barra. Louis Grech irrefera wkoll l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew illi ser isiru f'Mejju li ġej u spjega kif huwa importanti li naħdmu minn issa sabiex tinkiseb maġġoranza mill-kandidati mresqa mill-Partit Laburista.